Hamim Selva qistaj kun sors ta periklu assaha, a parti ħsarat fil-binjet u proġett tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali propju jrid jindirizza dan. Fil-fatt f'madwar 180 sit madwar il-pajjiż mistenna jitpoġġa alfa posta għal ħamim selvaġġ li huwa kontraċettiv biex il-ħamim selvaġġ ma jkomplix jipproduċi. Il-metodu għall-alf mażul kien riċerkat u huwa simli għal dak li jsir fi bliet Ewropej oħra. L-espert fil-maniġjar tal-pesti li se jħossib dan il-proġett irrimarka kif dan it-tip ta' alf mhux ser jaffettwa l-biodiversità u l-ħajja ta' speċi oħra. Arnold Ciberas saħaq ukoll li lanqas il-ħamim tal-ġiri li jitrabba anki fil-guvi mhux ser ikun affettwat. Differenza li b'mod sostenibbli gradwalment il-popolazzjonijiet vera jonqsu, vera b'tali mod jonqsu li ma jibqgħux jagħmlu impatti. U fl-istess ħin joqsu b'mod human kemm jista' jkun li l-ħamiema ma disturbajtix mill-ħajja naturali tagħha. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali Mario Fava star kif dan il-proġett kien ilu mistenni mir-residenti tal-lokalitajiet mill-quta. Nafu li hemm diversi problemi f'ħafna lokalitajiet, biss hemm iktar minn 181 sit madwar il-lokalitajiet kollha qed ibatu minn din il-problema. Il-metodu li qed nużaw huwa metodu ta' sterilizzazzjoni, jiġifieri bl-ebda mod ma ħassir ħsara jew inkella jinqerdu xi ħamim. Waħda mis-sindki tal-lokalitajiet imsieħba f'dan il-proġett laqet b'sodisfazzjon din il-ħidma favur saħħet ir-residenti. Naħseb huwa pass importanti mhux biss għall-lokalità tal-Frijana imma anke l-lokalitajiet tal-madwar u dawk il-lokalitajiet li huma affettwati bl-invażjoni ta' dawn il-ħamim li fl-aħħar mill-aħħar iħallu hemm del ikra fil-lokalità.